Jataw! Yes, sir. Għalkul ħat, liħat jarana. Grazzi li għadinem. Preparati u lesti. Jisset l-idrata. Taf li forzi nidħol fl-armata, ma tafx kif. Part-timers jitlu, ma nafx. Jitlu kol, għet jidu li jitlu. Ma da, kollox jistajkun. Għan il-qamija jissa għalli komenda għandi tifla vera helwa, ċkejkna, li din vera tajba fit-tisjir, mod partikolari fil-helu, u ħamela u kifu xfatta xandi ħafna kurzetajiet. Nattu merħba l-Emma Cavalleri li għedha maħna. Hello. Daqaw l-ek tal-kendi għal-fej, xint li jibsa? Likirix. Likirix, xint ħok il-ħelu? Ekk, kisek borza tal-ħelu. All right. U tal-bok tuħu postok ħdejja, u kemmi ħelwa, tifla brava. Imma għanna ħafna xinajdu. ċandi kif? Gluten-free carrot cupcakes. Għalija, oh, xieħlew, thank you. Emma's homemade treats. Għara, xieġvillu kol, tax kunu ħajqawli. Għalli xtajet li najdilkom, le ma l-ek ġibtawnek jina, jina smajt, istandu għom, eh? Ma smajt li vera tajbin, jina du kifini. Inti vera, ċar snin għandek. U rendu kont izar, kont hob tamel kejkijiet u l-Pacific ċina, ux? Ħafna. Għajli. Kont meta ma mis kont tissajjar xi kejk għal birthdays jew ġest tal-lina personali. Kont imur nġib siġu minn fejn il-mejda, imur ħdejja tagħtini biċċa ġina biex ma nħarb tilha xejn. Jiġifieri din mill-mami ġiet fil-verità. Ħafna. Jiġi mami tħobb il-ħelu. Tħobb is-sajjar ħafna. Imma li kellha. Kellimta jiena, l-ikel ma tantx tinqalgħu? Le. Ġieli sajretek l-ikel jew ma tħalluhiex id-dar. Le, ġieli sajret imma. Basic. Anka l-basic ħarqet. Anka l-basic ħarqet. Il-ravjoli bit-sokkur, kollu maħruq jina, anka l-pizza kienet ħarqet. Il-pizza ħarqet, u ravjoli wkoll. Etta l-atfal, jibbek nħogħos bit-tfal, għax it-tfal żgur jgħidu l-verità. Imma le, imisman, imbagħad biex ngħidu kollox hemm il-ħelu tagħmlu tajjeb issa. Mal-ħall intula tagħha. U inti ġitek din illi tagħmel il-ħelu. U bdejt tivvinta u tagħmel ir-reċetti inti, u ovvjament jgħinek il-mami. Imma l-mami kienet tiddejja għax kont kull jum miskina ma ntix tort, issa jantu waħda vera flikel ma tafx. Imma fil-ħelu taf ħafna. Imma kull jum kont toqgħod taqla l-kċina. U l-ħelu ta' l-iktar affarijiet, għax għandek it-qiegħ, għandek l-affarijiet u t-sokkor u fjemt kollox mal-art. Allura kienet. Salluma din ħammeċ ta'. Salluma dek tħammeċ, kett il-rabja naqraw. Ħafna. Insomma, u għaparti minnek biex nkompu fuq l-istorja, Emma tandi tagħmel ħelu tajjeb, x'bidija tanda xar snin ta' bis-serjetà, jiena bekx taqilqakom magħha, illi qed naraw hemmhekk ix-xogħol tagħha wkoll waqt li qed titkellem ara xi ġmiel. Hux. Illi tant kien tagħmel ħelu tajjeb illi jiena naħseb għadha petata tfal se joħorġu jitkellmu kif dejjem ngħidu. Li xta qed tiftaħ ħanut. Hux? Irid tiftaħ ħanut. Issa l-bira konna din nitkellmu għal konna din nistudja ma mistaqsilni xi trid tagħmel meta tikber. U waqt qed tilha jien nixtieq inkompli. Hemm assumi trid jew nkella jekk ma nkomplix niftaħ kafeterija. Tiftaħ kafeterija illi hawnhekk mhux għamlu riklam xejn fil-awtorità na filli għadha żgħira, għadha petata għax fejn kun jien, imma l-idea tiftaħ kafeterija. Mela, ridet tiftaħ ħanut, jiena żgur li naħseb ħan immaġinak tiftaħ ħanut ta' petata, però ma tilmami qalt għadek żgħira wies ma tistax in tiftaħ ħanut, jew inkella tagħmel profit minn xi ħaġa, imma ġithom din l-idea sema udita, ġithom din l-idea vera ta' vera, vera sabiħa. Illi fetħet Emma's Homemade Treats. Illi nissuġġer l-kom issa itlu fuq Facebook, jien ħana mel xer tagħha fuq tiegħi u fuq ta' sibtek għalfej. Għaliex hemmhekk għandkom varjetà ta' cupcakes, ta' cookies, ta' kejkijiet li tagħmel Emma. Kif qed taraw ukoll anke tagħmilkom il-packing ukoll kumparti. Bis-serjetà tnajdu ta' ġifieri. Tgħinha l-mami ma tagħmilkom ukoll il-packing hawnhekk. Għaliex ilek kollu Imura l-puttino case. Ħaj, mura l-puttino! Iġbiri d-tifla, u għati kolla, fatt il-lum. Vera prezzajt li ġiet, għalli ġiet ħabba fina, u sajdikom u kolla l-fejġit u koll, għalli il-mammita fil-ġozmar u koll, u
illi kollu ħaj mura l-Puttino Cares u nishtiqkom minna għawnek għax naf li kollok ikollok ħafn order, zu. Dal-axħar minnħabba l-Valentine's Day kien over 200 cookies, biscuits. Ġifri, il-ġimgħa l-oħra kellek fuq 200 cookies order, ġifiri, illa. Yeah, dawk kienu kellna xi sitt orders u. Sitt orders jordnaw lek da kollu fuq. U bas kellna l-party bags u kollha 60 dal-għodu ġi tiġbulhom. Eh, tara, kellha wkoll ix-xogħol dal-għodu. Ġifieri jistgħu n-nies jidħlu fuq il-Facebook page u jordnaw. U inti tagħmilhom l-om bl-order ukoll. U kollox imur nagħmilha ċara l-Puttino Cares. U naf li hemm qed taħdem biex fil-maratona li ġejja tal-volleyball jekk alla jrid ta' Puttino tmur hemmhekk biċ-ċekk u tippreżenta lil Puttino Cares dawn kollha ġew mingħand Emma's Homemade Treats. U intu ħadkunu qed tgħinuha. Ma daq l-alarm u għandi mistoqsija ħa naraw is-Super Marina tagħna. Eh? Hello Emma, l-ewwel nies wara f'snajr tajbu proset għax naf il-ħelu bil-kontra tal-mammi tiegħek ninqalha biex intħajjar imma l-ħelu Jesus Christ. Nagħmel xi ħaġa ta' imma basic ħafna ġimniex brava pa. Iktar ibes il-ħelu. U żgur tkun kollox eżatt. Mela, il-domanda tiegħi hija vera faċli u niddubita dan kalansir naħseb naf. Ġieli sejjer xi ħaġa u ma ġitek daqshekk tajba? Qastemm il-konna din ngħidu qabel hu. Ajdila. Kenna naqmix ħazin li ġewna ħazina, kenna l-għar wahda imma kenna 50 cupcakes u kolla ma telawx, kenna bżon nirġewna l-għom il-bidu. U xamilt? Għamilnijom. Għamilt naqqa nervi naħseb, ma bat heqe. Nkollu bisilu. Għax ma jistax na iddu la fl-axar minu tam, ma jistax na l-għom l-għak. Ma jistax na bżon għamlu għek. Mux ek, kollok il-klienti, heqe. Tittaqdijom, memx tagħmel, qasek tibqa' għaddejja u taħdem għax fl-aħħar mill-aħħar jekkordna u lek tittihomlhom. Imma illum tgħallimt. Ħafna. Hux dejjem titgħallem mill-iżbal jiġifieri dik importanti, jiena bdis issa ma la tikber tibqa' titgħallem ukoll ta. Tuqgħux tinkwieta. Jiena wkoll xtaqt ngħid li x'nafu, nafu, semgħitilkom lill-ġożmar. Għaliex il-mamma ta' fil-ġożmar jgħidlek kif tafu l-mamma x'naf li darba meta nagħtu fuq sibtek qatlek jien il dak. Nafu kien jiġi jitgħallem għandi l-mezz. Kien jitgħallem il-met sant il-mami. Ux. U baċ ġabi mes l-unika darba l-mami għasina fuq ġożmar għalt li kien jiġi bil-pijama u li kien jiġi bil-toothpaste fuq il-ħalli l-panot jinxu. X'kien jagħmel it-toothpaste? Ħajda qas nafa din. Kien jagħmel it-toothpaste fuq il-ponot? Ħalli nxu. X'pjaċir! X'nek xfot affarijiet! Bidderek kien dak. Ġi għara, ġi. Xini dida toothpaste? Emma għaltli li l-mami kienet tarak fuq sibtu għaltin il-dak kont nalmu, smajta. U kien jiġi bil-pijama. Iva vera. Jitallem il-met. Għalix Sabrina, meta kienet għadda toqot ovvjament għant il-mama taħħa, toqot ħafna veċin tal-mama tijaj. Allura l-privat kont immur bil-mixi fl-istess triq kem ninżelek. U kien ikun id-dlam fix-xit, allura kont immur bil-peġama nilbes xi ġekketta joħod fuq kollox u nibqa' bil-peġama. Inkun qed nistudja fimt nibqa' ftaħ ġewwa. U dak iż-żmien meta tibda tikber jibdew jitlalek xi punta l-ewwel hemm jien dejjem nħuh. Tal-pubertà. Hekk meta tibda tikber timmatura. Pubertà. Tal-pubertà. Kont darba xi ħadd kien qal li tista' tagħmel it-toothpaste fuq il-ponta. Tamlu xek, jek kan komponta, xma nafxie kux ta' jpjore, u jena kont namme l-toothpaste u nifqa se jerbi. Għaddu sissa bit-toothpaste mi għaw, ma nkolli għaxsel snilu fil-verita. Vera, vera, għaltlek verita. Għara xtaqtna, Emma. Thank you, ħafna. Għallejla. Aħna l-ekstid inni, għallendu u mugur. Mela, Emma. Grazie, Emma. Thank you. Thank you. Proset ta' tal-ġessa biħlet ta' għamel. Nawgurek il-karnifal it-tajjeb. Alright, u issa Jay Lister dal-waqt, nadilkom minn issa itlu, alright, nerġa' nfakkarkom, fakrom il-Facebook page li hija Emma's Homemade Treats, jiħan ix-xerja fuq ta' sibtek itlu hemmhekk għaliex ħassibu l-menu ta' x'tistgħu tordnaw minn tema u taqdikom mill-aħjar possibbli sewwa t-night. U nfakrukom li kollu jmur għall-Puttino Cares. Thank you ħafna li kwa għandi regali, għandi goodie bag. Int il-bista goodie bag tal-ħelu, ma jħantilek ta' vera, grazzi l-Dillon's House of Candy, grazzi wkoll il-Golden Rose, għandik prodotti tal-makeup, tista' tuża xi ħaġa inti għottihom il-mami, għandek trattamenti mingħand Ocean Beauty, vouchers mingħand All Stars tal-ħwejjeġ, grazzi wkoll Beauty Experience B&B, ħantik ukoll prinjulata, grazzi l-Taxmund il-lum tagħna l-prinjulata, u għandna wkoll fjuri grazzi lil Romano Kassar.
ħamurru għal-ġellerija b'Amana, ħamurru għal-xoltija jissa.